L-indipendenza hi ċavetta li fetħitilna diversi bibien fis-setturi kollha tas-soċjetà Maltija. Kien dan il-messaġġ ewlieni li għaddew Alexander Borch Olivier u Cheyenne Riolo waqt id-diskors tagħhom lejlet l-indipendenza waqt l-attività li saret fil-Furjana mill-Partit Nazzjonalista. Iben George Borch Olivier, Alexander Borch Olivier qal li l-mument tal-indipendenza biddel ir-rotta politika ta' Malta, mument li fuq il-poplu Malti tefa' responsabiltajiet kbar. Alexander komplajiet li dan il-jum għandu jkun fejn wieħed jirrifletti dwar dak li pajjiżna irnexxielu jikseb iżda wkoll kif qed inħadnu dawn il-kisbiet għall-futur. L-indipendenza ma tħares lejn kuluri politiċi, iżda tħares l-ewwel u qabel kollox lejn il-bniedem. Il-bniedem għandu jkun fiċ-ċentru tal-politika. L-indipendenza intrebħet għall-bniedem li jaraf jimxi l-qoddim u jaraf jikber u jiżviluppa, iggwidat dejjem minn dawk il-valuri u prinċipji li jsawruna. Min-naħa tagħha, Cheyenne Riolo qalet li grazzi għall Gvern Nazzjonalista li aktar minn 50 sena ilu ħaseb għall futur ta' pajjiżna sabiex Malta reġgħet twildet mill-ġdid. Hija saħqet li għandna nħarsu l-qudiem biex ikollna ħajja aħjar li toffri l-opportunitajiet li kull ċittadin jixtaqlu. Aħna żgħażagħ inħarsu lejn l-indipendenza bħala dik iċ-ċavetta illi fetħitilna ħafna opportunitajiet.